Wara snin twal ta' wedi firħa minn gvernijiet nazzjonalisti n-nies ta' Birzebbuġa fl-aħħar qed jaraw il-proġett tal-pitch tal-water polo isir realtà. Ix-xogħlijiet fuq dan il-pitch issa jinsabu fi stat avvanzat ferm, tant li sa sajf li ġej hu maħsub li jibda jintuża t-taħriġ miż-żgħażagħ u tfal ta' Birzebbuġa. Il-proġett kien maqsum b'żewġ fażijiet, propju l-kostruzzjoni tal-pixxina u l-bini tal-clubhouse. L-ewwel fażi li saret b'investiment ta' 1.2 miljun euro tinsab qrib li titlesta u jonqos biss xi xogħol ta' madum u żebba biex il-pixxina tkun kompluta. Dan fil-waqt li fil-jiem li ġejjin se toħroġ sejħa l-bini tal-kwartieri minn fejn il-kumitat ikun jista' jopera. Segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ u l-isport Krista Ġus sostna li dan il-proġett huwa xempju ta' kif il-gvern irid irrott lura d-dinjità lill-komunità ta' Birzebbuġa li għal snin twal sfaw minsija mill-amministrazzjoni preċedenti. Dan mhux il-proġett uniku għal Birzebbuġa fejn nafu wkoll li għaddej xogħol fuq ground tal-futbol ta' Birzebbuġa kif ukoll wieħed oħra li qed jitneħħew l-oil tank depots li għandna hawnhekk ġewwa Birzebbuġa. Dawn ħafna mix-xogħlijiet li qed isiru bħalissa Birzebbuġa li għal ħafna snin tħalli tmitluqa minn gvernijiet ta' qabilna. Fuq l-istess tema tkellem il-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi li fakkar fix-xogħol li se jibda fuq il-Promenade fil-waqt li ħabbar li se jsir ukoll xogħol fuq triq il-Port Ħieles. Aħna minn ħatana ma għodix indoq it-trombi daw il-sentej ta' xogħol li għamilna. Aħna wettaqna mod sostanzjali ta' xogħol, nista' ngħid illi persentaġġ kbir mix-xogħol li wedna wettaqnieh. Aħna rridu li jsir ix-xogħol u r-riżultat. U r-riżultati qed juru waħedhom.